jina ftit sfond ta' s-servizzi li jeżistu fuq service.gov li nistgħu naċċessaw. Rodwa tajba lilek kit unselmu telespettaturi li jkunu qed isegwuna. Eżattament kif inkunu qed nagħmlu f'dawn is-slots informattivi, hemm inkunu qed nispjegaw is-servizzi governattivi kif jaqgħu taħt il-kappa ta' service.gov ukoll jiġu elenkati mad-dipartiment il-ministeri konċernati. Fil-fatt kif nagħmlu fl-slots u kif ġa għamilna fl-slots preċedenti, f'da' slot partikolari ħankun qed nitkellmu fuq is-servizzi li jaqgħu taħt il-kappa tad-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali li jaqgħu fiħdan il-Ministeru. Ministry for Social Policy and Children, għax f'moħħi jkolli l-acronyms, ġifieri, allura sakemm ngħidha tkun aktar diffiċli. Is-soltu nkunu qed nispjegaw ma' Sur George Cremona il-benefiċċji, in-nies għal xiex jiġu. Però wara dawk il-benefiċċji hemm servizzi li wieħed ukoll jiġi għandna u f'dawk is-servizzi wkoll jistgħu jkunu faċilitati online. U bekk ma' kollegu oħra ġewwen ħankunu qed nispjegaw dawn is-servizzi li hawn taħt il-kappa tas-Sigurtà Soċjali kif qegħdin hemm maċ-ċittadin mill-faċilità tad-dar jew mowel. Ekku, mela spjegana ftit ġewwen għax jiena naf nies li jew iċemplu fuq 153 jew morru fiċ-ċentri reġjonali il-Labor Office aħna konna nirreferu għalihom, iċ-ċentri reġjonali tas-Sigurtà Soċjali. Imma liem huma daw is-servizzi tas-Sigurtà Soċjali li qegħdin online? Bażikament tista' tgħid kważi kollha. Aħna dejjem naħdmu f'channels differenti ħalli n-nies dejjem jinqdew b'mod differenti. Kif qed tgħid Tajjeb Gabrielle hemm il-153, hemm il-ċentri reġjonali u hemm daw is-servizzi online. Aħna għamilna app ma' Social Security u fiha ħassib kollox. Jiġifieri, normalment bħalissa qegħdin nagħmlu exercise biex nibdlu l-IBANs. Niġbru l-IBAN, in-numru tal-bank, ħalli il-pagament tal-benefiċċju jidħol dirett fil-bank. Per eżempju, tibdel l-address tad-dar. Inti bdilt id-dar u tagħmel update tal-contact details tiegħek. Tista' per eżempju tissubmittija l-Blue Medical Certificate. M'għandekx tmur bil-posta jew toqgħod tmur fil-ħabb. Tista' tagħmlu scan u tagħmlu upload online. Ġifieri hemm ħafna benefiċċji li jista' persuna jsir. Issa tissemmi li scan xi kultant wieħed laqas ikun jaf li bil-mobile stess. Ekku, proċess. Ekku, ritratt. Eżatt. U fl-app stess ta' kemm titkteb id-details u tagħmel online kollox. Jiġifieri dawn id-dettalji personali tista' tagħmilhom kollha bl-app. Iva, importanti. Min m'għandux l-app jista' jidħol online u jagħmilhom. Ukoll hemm il-website mysocialsecurity.gov.mt titla u hemm l-apps kollha icons edha icon-based apposta. Għalli iktar user-friendly, etc. Importanti ngħid imma li dak li jkun irid ikollu EID. Ħabba security. Gabriella dejjem tisqaq fuq għadi. Fil-fatt kien se ngħid il-katina u ċ-ċavetta l-kollox hija li inti kollok il-password u l-login tal-EID. Importanti ħafna li għandek tajjeb anka wek jekk wieħed forsi ħa nesa l-kelma ma' social security. Jekk inti mort u ġast fil-website ta' service.gov għax dejjem nkunu qed nitkellmu fuqha ġast għamilt search naf forsi ktibt change of IBAN jew banking details. Mill-website ta' Sigurtà Soċjali kif tagħmel apply mill-ewwel ħadd ir-redirect tiegħek għal website mill-website ta' service.gov ħadd ir-redirect għal website ta' Sigurtà Soċjali u tieħdok mill-ewwel fil-My Social Security. Kemm inti tillogja fl-EID ġifier ma titfakx ġast fil-website, bekk hemm il-komunikazzjoni bejnietna fejn aħna with just an apply mill-ewwel tmur għal logins. Mill-komunikazzjoni li jkollkom għax minkejja dawn l-slots ta' informazzjoni jkun hemm nies li xorta jaffiċinawkom, iċemplu 153. L-iktar mistoqsijiet li jkollkom regolari, relatati ma' Sigurtà Soċjali, li huma? Palissa, per eżempju, għandna ħafna fuq tal-IBAN. Per eżempju, l-bank qed jaqta' checks ta' under 20, kif taf, 20 euro. Allura dak li jkun m'għandux IBAN, qed jidħol u jistaqsina ħafna fuq dan is-servizz tal-IBAN. Għax ma jkunx jaf l-IBAN. Ek, irrid input jaħu, irrid jiġib in-numru tal-bank u jagħmel upload. Fil-fatt, din hija waħda mis-servizzi li l-iktar li jisaqsuna l-IBAN u ħafna nies ftit jafu li m'għandhomx għax jiġu għandna fiċ-ċentru
għax jistawi jaqbdu jamlu online. Meta jibidlu l-adress, iridu jamendaw l-adress, u ġili anka affarijiet oħra bħal ġast iridu jiċċekjaw id-dettalji tagħhom kif jidru, dettalji personali, jew inkella x'ammont ta' benefiċċju jieħdu. Dawn huma kollha servizzi li online fuq is-sigurtà soċjali li jagħmel ukoll is-sigurtà soċjali biex iktar dejjem ngħinu nisem barra hemm links osra li wieħed jista' jiftakarhom. Eżempju dati dss.gov.mt. U kif tidħol fiha mill-ewwel ħadd jiftakar My Social Security u mill-ewwel tista' tidħol PID. Hemm ukoll eżempju kif qed tgħid hemm tal-ajben huma banking dss.gov.mt. Allura dak li jkun anke kitiba tal-għatlek u ħaditek mill-ewwel. Kemm jista' jkun inresqu n-nies li s-servizzi online. U għandek ir-real time. Ġas kif applowdjajt id-dettalji, hemmhekk inti qed tidħol fil-profil tiegħek, qed taraħ, anke ġieli ċemplu għax ikunu jixtiequ jirċievu l-SMS meta ħajtħol il-benefiċċju. Dik hemm il-faċilità li kif inti tilloġja f'My Social Security u bli ID, ġas kemm wite click of a button, tagħmel yes, and that's it. You have that service. U ħaġa oħra li jistaqsuna pereżempju kemm għandhom ħansejħilhom bolol. Social Security Contribution imħalsin. Hemm il-lista kollha online, jistgħu jidħlu bli ID u jaraw kollox. Diġo għen titterrepeti għax, għamma nisma jafux u jinn nil-taqa maħħa kważi kull jum. Bċi moti konna xie diskussjoni jek. Eżat. Fuq xejn u rrit niċċekja kem ħalla zbolo li ċekja kem ħalla zbolo. Repetija. Erġa repetija, hu paċenzja. Importanti li ID. Fejn tissasiba. Again, My Social Security. My Social Security. Dak il-video li għadhom kem u rew. All right. Hemm il-link u tiċċekja Social Security Contribution. Ħanaraw nistgħu naraw il-filmat, ħanaraw il-filmat, ġewwen, ħanaraw il-filmat. Kont taf li bħala persuna reġistrata taħt l-att dwar is-Sigurtà Soċjali Maltija, kap 318, int obbligat li iżomm id-dettalji tal-informazzjoni personali tiegħek miżmuma mid-dipartiment aġġornati. Tista' iżżur il-website mysocialsecurity.gov.mt biex tara jew taġġorna id-dettalji bankari u ta' kuntatt tiegħek online kif meħtieġ, jew żur ċentru ta' servizz.gov. Hemmhekk issa m'għandniex skuża, faċli ħafna, faċli ħafna. Gabriella, l-aħħar mistoqsija 153 just in case ikun hemm min xorta jeħel, xorta jista' jċempel hemmhekk u servizz.gov nimmaġina. Eżattament, fil-fatt apparti ċ-ċentri u l-email servizz.gov.mt u l-website, jekk xi ħadd li ikun jgħid l-online u ġust ikun jrid għajnuna kif nistgħu ngħinu ħnigwidaw step by step kemm iċempel free for 153 jew inkella dejjem jekk ħaj jidħol fil-website għandu live chat, chatbot li tirredirect jak għal-live chat, hemm live agent u jkun jista' jigwitaħ deren den anke kif jħodlu screenshot mill-mobile, jiġu eżempju weħiltaw tista' tigwidani u l-live agent ikun jista' jigwidaħ step by step xi jrid.